Festa pubblika tresqet il-qorti nżammet arrestata Petronella Claudia Cubatorio, Rumena ta' 41 sena li ġiet mixlija b'numru ta' serqiet ta' pickpocketing. Hija ġiet arrestata tard il-ħamis filgħaxija wara sensiela ta' investigazzjonijiet intensivi. Ir-Rumena wieġbet mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrija. Il-mara tifforma parti minn grupp ta' ċirku ta' kriminalità organizzata internazzjonali li jwettaq pickpocketing fuq persuni li jinġabru f'postijiet turistiċi li jużaw il-folor bħala għodda minn fejn jisirqu minn fuq il-vittmi tagħhom. Mill-investigazzjonijiet li saru rriżulta li bejn 8 u 23 ta' Ġunju il-mara li qalet li taħdem bħala nail technician wettqet aktar minn 20 serqa. Fil-mira tagħha kellha turisti l-aktar fil-Belt Valletta, l-Imdina u San Pawl il-Baħar fejn kienet tisraq il-kartieri u portmonijiet bil-flus. Fil-fatt hija pprovat saħansitra tuża karti tal-kreditu fil-waqt li ġiet mixlija wkoll b'ħasil ta' flus. B'kollox insterqu 7,025 euro minn fuq il-vittmi. L-investigazzjonijiet waslu biex ġiet stabilita l-identità tal-mara, fosthom minn filmati minn kameras tas-sigurtà. Hija ġiet arrestata fl-ajruport meta kienet se tipprova titlaq mill-pajjiż. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Marzen Farrugia intqal li l-imputata kienet akkumpanjata minn persuna oħra, iżda din laħqet telqet mill-pajjiż. F'dan l-istadju ma saret ebda talba l-ħelsi mill-arrest u bekk inżammet arrestata. Barra minn hekk il-prosekuzzjoni għamlet talba li friżar tal-assi li ma talba intlaqet mill-qorti.